Kull jum mit-tnejn sal-ħadd inaqdu magħna ċ-ċelebrazzjoni tal-Quddiesa fid-9:30 ta' filgħodu fuq TVM. Post il-ġimgħa it-talba tar-Rużarju tkompli online fuq knisja.mt. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Niselmu lil xulxin f'din l-okkażjoni għal din l-Ewkaristija li ħad iċċelebraw, niselmu lil ħutna li qegħdin isegwuna minn fuq televiżjoni jew bl-internet, speċjalment persuni li ma joħorġux mid-dar minħabba mart jew xi raġuni oħra. Nirringrazzjaw il-Alla li nistgħu niċċelebraw din l-Ewkaristija flimkien u li niftħu qalbna mal-mulej li llum jurina kemm hu qaddis u li aħna meta ngħidu li hu qaddis nintlew bih. U meta nintlew bih nistgħu nimxu warajh u li jimxu qudiemna anki meta nkunu affaċċjati mill-isfidi tal-ħajja bħalma kienu s-Sinjur tagħna Ġesu u dieħel Ġerusalemm. Qabel xejn immejjew narfu iċ-ċokontana quddiem il-kobor tal-ħinina tal-Alla u nitolbuh maħfra taħtijietna. Nistqar lill-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena nibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt dmirijieti, ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob il-Imqazza Marija dejjem Verġini, lill-Anġeli u l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Iħin għalina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. Nitolbuk, mulej Alla tagħna, għatina li dejjem inġarbu l-ferħ tar-rabta tagħna miegħek. Għax ilena sħiħ u bla tmiem jinsab fil-li dejjem naqdu lilek li minnek jiġina kull ġid. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Apokalissi ta' San Ġwan Apostlu. Wara dan ħarist u wara rajt bib miftuħ fis-sema u l-leħen ta' qabel li konġa smajtu kelli min iqisu tromba għalli: Itla' hawn ħanurik x'għandu jiġri wara dan. Minnu fih ħassejtni mirfuħ fl-ispirtu u rajt tron imwaqqaf fis-sema u wieħed bil-qiegħda fuq it-tron. U d-dera ta' dak li kien bil-qiegħda kienet qisha dera ta' ħaġra tal-ġaspru u tal-kornalina u madwar it-tron awsalla donna żmeralt. Madwar it-tron 24 siġġu u fuqhom bil-qiegħda 24 xieħ libsin l-abjad b'kuruna tad-deheb fuq rashom. Mit-tron rajt ħerġin beraq u ħsejjes u rat u 7 torċi mixawla qudiemu li huma s-7 spirti ta' Alla. U
Quddiem it-tron rajt ukoll bħal baħar tal-ħġieġ qisu kristall u f'nofs it-tron u madwaru 4 ħlejjaq ħajjin kollhom għajnejn minn quddiem u minn wara. L-ewwel ħlieqa ħajja kienet donna Ljun, it-tieni ħlieqa ħajja qisha oġeol, it-tielet ħlieqa ħajja b'wiċċ ta' bniedem u r-raba' ħlieqa ħajja donna għajkla t-tir. U l-4 ħlejjaq ħajjin, kull waħda minnhom b'6 ġwienaħ, rajthom kollhom għajnejn kemm madwarhom u kemm minn ġewwa, lejl u nar ma jieqfu qatt itennu. Qaddis, qaddis, qaddis il-mulej, Alla li jista' kollox, li kien u li hu u li ġej. U kull darba li l-ħlejjaq ħajjin jagħtu glorja u ġieħ u ratti l-ħajr lil dak li qiegħed fuq it-tron u li hu għal dejjem ta' dejjem, l-24 xieħ jinxteħtu quddiem dak li qiegħed fuq it-tron. Jgħidu qima lilu li għajx għal dejjem ta' dejjem, iqegħdu l-kuruni tagħhom quddiem it-tron u jgħidu: Jistħoqlok mulej Alla tagħna li tilqa' l-glorja u l-ġieħ u s-seta għax int ħlaqt il-ħlejjaq kollha u huma kienu u nħolqu bir-rieda tiegħek. Il-kelma tal-mulej. Ħajr lil Alla. Għas-salm responsarjali ngħidu flimkien: Qaddis, qaddis, qaddis il-mulej Alla li jista' kollox. Qaddis, qaddis, qaddis il-mulej Alla li jista' kollox. Faħru l-Alla fit-tempju mqaddes tiegħu, faħruh fil-firxa ta' smewiet qawwija tiegħu, faħruh għall-emmejjel kbar tiegħu, faħruh għall-kobor tiegħu bla tarf. Flimkien: Qaddis, qaddis, qaddis il-mulej Alla li jista' kollox. Faħruh bid-daqq tat-tromba, faħruh bl-arpa u ċ-ċetra, faħruh bit-tambur u bis-sfin, faħruh bid-daqq tal-kordi u tas-sfafar. Flimkien: Qaddis, qaddis, qaddis il-mulej Alla li jista' kollox. Faħruh bid-daqq qawwi taċ-ċimbali, faħruh bid-damdim taċ-ċimbali. Kull ma jieħu nifs ħajfaħħar il-mulej. Flimkien: Qaddis, qaddis, qaddis il-mulej Alla li jista' kollox. Jien għażiltkom jgħid il-mulej biex tmorru tagħmlu l-frott u l-frott tagħkom jibqa' għal dejjem. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal parabbola għax kien qrib Ġerusalemm u n-nies kien minn għalihom li s-saltna ta' Alla kienet se tidher minnu fih. Mela qal: wieħed raġel nobbli siefer f'pajjiż fil-bogħod biex jagħmluh sultan u mbagħad jerġa' lura. Sejjaħ 10 għaddejja tiegħu, tom 10 miniet u qalilhom: ħadmuhom sa ma nerġa' niġi. Issa n-nies ta' pajjiżu kienu jogħboduh u bagħtu ambaxxata warajh biex jgħidu: ma rridux lil dan isaltan fuqna. Ġara li meta ħass saltna u raġa' lura, bagħat isejjaħ lil dawk il-qaddejja li kien tom il-flus biex ikun jaf kif ħadmuhom u x'qalu. Resaq l-ewwel wieħed u qallu: Sinjur, bil-mina tiegħek lajt 10 miniet. Qallu: sewwa, għaddej tajjeb, la darba kont fidil f'ħaġa tas-sew żgħira hu fidejk is-seta fuq 10 tibliet. Ġiet-tieni wieħed u qallu: Sinjur, bil-mina tiegħek daħħalt 5 miniet. Lil dan ukoll qallu: u int hu taħt idejk
5 tibliet. U ġie ieħor u qallu, Sinjur, hawn nara l-mina tiegħek li nżammejt merfuqa f'maktur. Għax jien bżajt minnek billi inti bniedem aħraġ li tfittex dak li ma ħżinx u taħsad dak li ma żrajtx. Qallu, fuq kliemek stess nagħmel ħaq minnek jaqaddej ħażin. Kont taf li jiena bniedem aħraġ infittex dak li ma ħżinx u naħsad dak li ma żrajtx. Mela għax ma mortx tqiegħed flus il-bank biex meta niġi kont nixbidhom bl-imax. Imbagħad qal lil ta' madwaru, ħudulu l-mina u għatiha lil dak li għandu l-10 minijiet. Qalulu, imma Sinjur għandu 10 minijiet. Ngħidilkom li kull min għandu jingħatalu, iżda min m'għandux jitteħidlu saħansitra dak li għandu. Lil dawk li dewwa tiegħi imbagħad li ma rridunix insaltan fuqhom, morru ġibuhom hawn u għatuhom il-mewt qudiemi. Kif qal dan, Ġesu qabad it-triq u beda tiela lejn Ġerusalemm, miexi quddiem l-oħrajn. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Laqtitni ħafna l-aħħar sentenza ta' dan l-Evanġelju. Ġesu illi jaqbad it-triq għat-tela jimxi lejn Ġerusalemm quddiem l-oħrajn. Ġesu illi jieħu l-inizjattiva biex jaffronta mhux il-ħajja faċli, imma il-ħajja tal-impenn, il-ħajja tal-għotja. Il-moment li fih kellu juri lid-dinja l-imħabba kbira tiegħu lejn il-Missier u l-imħabba tremenda illi għandu għal kull bniedem. U għalhekk fil-waqt illi n-nies ta' madwaru fi żmien meta kienu qegħdin jaraw tant sinjal sbieħ tal-preżenza tal-Alla minħabba l-imġiba tiegħu, l-imħabba tiegħu li wera mal-foqra u mal-morda u mal-imbeżza, minħabba l-kliem tiegħu li anqal il-qalb u li jibdel il-ħajja, kienu qed jaħsbu illi dik id-dera qawwija ta' Alla li ħadbiddel kollox kellha tiġi minnu fih. Qisu joqogħdu jistennew mingħajr ma jagħmlu xejn. U għalhekk Ġesu qal din il-parabbola li s-saltna ta' Alla mhix xi ħaġa li tiġi hekk mingħajr impenn, imma li tiġi il għaliex Alla l-imbierek fil-ħajja ta' kull wieħed u waħda minna jinvesti. Alla jinvesti. U jagħtina ċans inħadmu fina dak li hu jinvesti fina. U dan l-investiment aħna msejħin biex inħadmuh. Il-parabbola Ġesu fiha ipoġġi somma ta' flus lil kull wieħed mill-10 għaddejja. Ma għax ħares lejn id-differenzi ta' bejniethom, lil kulħadd taħ l-istess opportunità minkejja li kull wieħed kellu ħiliet differenti, jew wieħed kellu iktar u ieħor kellu inqas. Imma l-investiment ta' Alla f'kull bniedem huwa dejjem l-istess, huwa dejjem mill-qalb, huwa dejjem b'xejn, huwa dejjem ġeneruż. Imbagħad jgħod għalina l-bnedmin kemm nagħmlu koraġġ u nidħlu għar-riskju tal-imħabba biex ninvestu. X'investa fina Alla? Investa n-nifs tal-ħajja. Investa ħafna ħiliet tal-intelligenza u oħrajn. Fina l-insara investa l-grazzja tal-magħmudija u l-grazzi l-oħrajn li nirċievu mis-sagramenti u anki mill-istat tal-ħajja tagħna. Minnu missier ta' familja, minnu jom, minnu saċerdot, minnu lajk impenjat anka fil-Knisja. Il-mulej tagħna tant opportunitajiet fejn inħadmu dan l-investiment li hu tagħna. U Ġesu qed jistidilna biex ma noqogħdux lura, ma biex nagħmlu ħelitna. Gwajja għalina jekk aħna noqogħdu ċassi u naħsbu li forsi bi ftit devozzjonijiet ngħaddu.
il-mulej rridna nkunu dawk illi il-ħajja tagħna nagħmluha sabiħa billi nagħmluha rigal lilu permezz tal-bnedmin illi nservu fil-familja tagħna, fil-impenn tagħna fis-soċjetà, fil-volontarjat li m'għandniex noqogħdu lura li nidħlu għalih f'xi qasam jew ieħor anke fil-parroċċi tagħna pereżempju. Ħalli imbagħad lilu ngħidulu mulej dalli tajtni ħaddimtu. Ara, dal-ftit ħaddimt imma ħaddimtu. U dak il-ftit tiegħek il-mulej jarah multiplikat, jarah kbir. U dak li jagħtik lura kemm issa u kemm fil-ħajja ta' dejjem ma jistax jagħmel paragun ma' dak li tkun tajtu lura inti. U għalhekk jew nagħmlu bħal Ġesu. Ma nibżgħux nieħdu l-inizjattiva fil-ħajja tagħna. Ejjew mill-ewwel l-atti ta' mħabba li qed jiġu offruti lilna anke f'dan il-mument, anke kwart oħra, anke sija oħra, matul il-ġurnata kollha, ma nitilfux waħda minnhom. Illa li bihom aħna qegħdin nibnu is-saltina ta' Alla f'din id-dinja, saltina li mbagħad tibqa' għal dejjem fil-ħajja ta' dejjem. Inġeddu issa din il-fiduċja tagħna falla l-imbierek li jħobbna billi npoġġu qudiemu dak li hemm f'qalbna, it-talbiet tagħna. Mulej aħna nirringrazzjawk tal-fiduċja kbira li tpoġġi fina l-bnedmin u għalhekk nitolbuk għall-missier tagħna il-Papa illi bħila kbira b'sempliċità qiegħed jurina t-triq tal-Evanġelju kif ngħixuha fi żminijiet tal-lum. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej nitolbuk għal dawk kollha li fid-dinja jimpenjaw ruħhom biex jgħinu persuni li jinsabu morda, jew għajjenin bil-ħajja, jew imbeżza, jew lew waqgħu f'xi vizzju, ħalli dawn bil-ħila li inti tajthom jgħinu lil ħuthom il-bnedmin isibu l-mistrieħ u l-faraġ fil-ħajja. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej nitolbuk għall-Knisja f'Malta li f'dawn il-ġranet ħadd iċċelebra l-Assemblea ħalli kull wieħed waħda minna impenjati fil-parroċċi tagħna u fuq sma oħra nagħtu s-sem tagħna ħalli tikber is-saltna tiegħek ta' mħabba u ta' għaqda f'pajjiżna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej nitolbuk għal paċi li tant għandna bżonna f'dan iż-żminijiet fejn il-ħoss ta' gwerra jidwi madwarna. Mhux biex neħilsu mid-batija, imma biex inti tarata glorja bl-armonija li ħana noħolqu bil-maħfra u l-imħabba lejn xulxin. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej fil-waqt li nirringrazzjawk tax-xita li tajtna. Inkomplu nitolbuk il-provvidenza tiegħek għalina u għal ħutna speċjalment f'dawk il-pajjiżi fejn ix-xita jnieqsa u l-ġuħ huwa kbir. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej nitolbuk taqqat miegħek lil ħutna li jgħixu din il-ħajja nisranija qabilna u tawna ħafna eżempji sbieħ ta' ħajja nisranija. Daħħalhom fid-dar tiegħek ta' dejjem. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ilqa' nitolbuk mulej dawn it-talbit tagħna u kull xewqa tajba oħra li inti tnissel f'qalbna bi Kristu Sidina. Amen.
itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifir u l-glorja ta' ismu ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Atina mulej li s-sagrifiċċju li sejrin noffru lil kobor tiegħek jaqlalna l-grazzja li nkunu fidili lejk u jiksbinna l-frott tal-għena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna il fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Nirringrazzjaw lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew missier qaddis tajjeb u taġita għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bibnek il-għażiż Ġesu Kristu. Il-verb tiegħek li bih għamilt kollox li inti battunna bħala Salvatur u feddej magħmul bniedem mill-Ispirtu Santu u mwieled minn Marija Verġini. U għatem ir-rieda tiegħek u kiseb għalik poplu qaddis. U fil-passjoni tiegħu fetaħ deħ fuq is-salib biex uħodna mill-irbit tal-mewt u jurina l-qawmiena għal-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha inxandru l-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti. Is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smawiet. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smawiet. Qaddis tas-sew inti mulej, inti il-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati ħajl ħobs rat il-ħajr qassam taħli d-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li kilħal kalċi reġarat il-ħajr taħli d-dixxipli tiegħu u qal ħudu u xorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nrodulek ħajr għax jogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk u miċ-ċokuntana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed l-inna li nieħdu semm il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek mxerda mad-dinja kollha u wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Charles, l-Isqof Joseph li qiegħed jgħinu u l-Ministri tiegħek kollha. Ftakar kol fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, għatilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġini mqazza u Alla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ninaqdu bħal laħwa u bħala wlied ta' missier wieħed
nitolbu kif għallimna Ġesu. Missirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk hawn fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja l dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek, inħallilkom is-siliem, nagħtikom is-siliem tiegħi. La tħares lejn dunubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatiha s-siliem u l-għaqda li inti trid fiha, inti li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu il-paċi lil xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja, ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja, ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja, għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu ben Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek ifrit minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu. Inti tajt il-ħajja lid-dinja b'dan il-ġisem u d-demm għażiż tiegħek. Eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażin. Żommni dejjem fidil lejn il-kmandamenti tiegħek tħallina qatt ninferet minnek Ġesu. Danu il-mulej Ġesu Salvatur tagħna li neħħi dunubiet tad-dinja. Ħin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix tidħol taħt is-saqf tiegħi. Iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Ħadna mulej id-don tas-sagrament imqaddes, bl-umiltà kollha nitolbuk biex dan is-sagrifiċċju li jibnek ordnanna nagħmluh b'tifkira tiegħu ikun jiswinna biex nikbru fl-imħabba. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Imbirku lill-mulej. Ir-roddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum. It-talba ta' Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċiddijoċesi ta' Malta.
Infakru li min jixtieq jirċievi newsletter tal-Arċidjoċesi ta' Malta li tinkludi diversi aħbarijiet mid-djoċesi u anki l-omiliji tal-isqfijiet jista' jidħol fuq knisja.mt/newsletter. Nixtiequ niġbdulkom l-attenzjoni li l-quddiesa ta' nhar il-Ħadd li ġej biss, jiġifieri l-20 ta' Novembru, se tkun fid-9 ta' filgħodu minflok fid-9:30. Grazzi tal-li naqadtu magħna għal dan il-mument ta' talb. F'isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna jisma' t-talb tagħna ħlisejna u jieqaf magħna. Glorja lill-Missieru, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marja Santissima, uri li inti omna, għalik jisma' t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaħfrinna dnubietna, ħlisna min-nar tal-infern. Hu l-ġenna l-irwieħ kollha, speċjal minn dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Fl-ewwel misterju tal-glorja nġibu qudiem għajnejna il-Ġesu li qam rebbieħ fuq il-mewt. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltinatik ikun li trid int kif fis-sema hekk hawn fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, għafrinna dnubietna palma naħfru lil minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni, amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Glorja lill-Missieru, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santissima, uri li inti għalik jisma' t-talb tagħna, dak li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu ħafrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern. Hu l-ġenna l-irwieħ kollha wejl lil dawk l-aktar jinħtieġu l-ħniena tiegħek. Fit-tieni misterju nikkontemplaw lil Ġesu li tela s-sema. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltinatek ikun li trid int kif fis-sema hekk hawn fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, għafrinna dnubietna palma naħfru lil minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni, amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek,
imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, uri li inti għalik jismat talb tagħna, dak li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu, għafrinna dnubietna, ħarisna minn nar tal-infern, hu il-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Fit-tielet misterju li kontemplaw l-inżur tal-Ispiritu Santu fuq l-Apostli. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jkun fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina, la daħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, uri li inti għalik jismat talb tagħna dak li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna.
U Ġesu għafrinna d-nubietna, ħarisna minn nar tal-infern, hu il-ġenna l-irwieħ kollha wejl lil dawk l-aktar il-ħtieġu l-ħniena tiegħek. F'raba misterju nikkontemplaw il-Marija mtella fis-sema bir-ruħ u bil-ġisem. Missierna li inti fis-smewiet, jitqaddes ismek, tiġi saltinatek kull li trid int kif fis-sema hekk hawn fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum għafrinna d-nubietna palma nafru l-minu ħati għalina, daħannix fit-tiġrib iżda l-isna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missieru, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem għal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, uri li inti Omma lik jisma' talb tagħna, dak li twilet għalina wrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għafrinna d-nubietna, ħarisna minn nar tal-infern, hu il-ġenna l-irwieħ kollha wejl lil dawk l-aktar jinħtieġu l-ħniena tiegħek. Fil-ħames misterju nikkontemplaw meta Sittna Marija ġiet inkoronata Reġina mit-Trinità Qaddisa. Missierna li inti fis-smewiet, jitqaddes ismek, tiġi saltinatek kull li trid int kif fis-sema hekk hawn fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, għafrinna d-nubietna palma nafru l-minu ħati għalina, la daħannix fit-tiġrib, iżda l-isna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlapalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa
unbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, unbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, unbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, uri li inti omma lik jismak talb tagħna, dak li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu, ħafrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, hu l-ġenna l-erwieħ kollha wejn lil dawk l-aktar jeħtieġu l-ħniena tiegħek. Islim għalik Sultana, om tal-ħniena, ħajja ħlewwa u tama tagħna, slim għalik, lilek ingħajtu aħna li nibku norfu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna dawar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena, urina wara dan it-turufnament lil Ġesu, frott imbierek tal-ġuf tiegħek, u ħanina, u pija, u ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa u għal-bżonnijiet tiegħu. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltinatik kulli trid int kif fis-sema hekk hawn fl-art. Matina llum, għafridna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu fil-paċi. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qajt talb tagħna. Kristu il-qatt talb tagħna. Missier etern Alla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Om Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħniena. Itlob għalina. Om tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om li zjed safja. Itlob għalina. Om li zjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-ħaġib. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri tal-Avorju. Itlob għalina. Dar tad-deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewgbata fil-ħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midinbin. Itlob għalina. Faraċ tal-imniktin. Itlob għalina. Faraċ tal-migranti. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġili. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġini. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana imtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rużarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina.
ħaruf ta' Alla li tneħħi id-dunubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. ħaruf ta' Alla li tneħħi id-dunubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. ħaruf ta' Alla li tneħħi id-dunubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisa Omm Alla biex ikun jistħoq inna dak li wedna Kristu. Għatilinna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġini nkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lejna ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema, idfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti l-ħżina l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfien tal-irwieħ. Amen. Slim għalik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, li lek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija għedet il-fiduċja tagħha, mija Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddis Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħniena u l-koraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, itlob għalina. San Bastian Martri, Itlob għalina. San Rocco, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publio, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzone, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla lina. Nitolbu. O Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, inti li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek għal-qalb imqazza tiegħu, imbierek id-demm għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbierek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbierek għal-kbir Omm Alla Marija Santissima, imbierek l-imqazza u immakulata konċezzjoni tagħha, imbierek it-tluħ glorjuż tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġini u Omm, imbierek San Giuseppe Arus kastissimu tagħha, imbierek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.